Għaddew 30 sena mindu l-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda adottat il-Konvenzjoni dwar id-drittijiet tat-tfal u kważi l-istess tul ta' żmien mindu Malta rratifikat din il-konvenzjoni li hemm sejsa fuq 42 dritt li tfal u żgħażagħ f'Malta għandhom ikollhom. Tul dawn it-30 sena twaqfu ħafna strutturi u servizzi li waslu biex fi kliem il-Kummissarju tat-Tfal, it-tfal Maltin illum igawdu livell ta' għajxien ħafna ħjar milli kellhom it-tfal 30 sena ilu. 5 bot mill-Jum Internazzjonali tat-Tfal, il-Kummissarju tat-Tfal Pauline Micheli qalet li żdied l-arfin dwar id-drittijiet tat-tfal, li anke jekk mhumma xejn għajr id-drittijiet umani li għandu jgawdu minnhom kulħadd, isir aċċenn fuqhom għaliex iċ-ċkejknin jeħtieġu protezzjoni. Biex dan il-kunċett ikompli jissaħħaħ fid-djar kollha f'Malta Għawdex u fl-iskejjel kollha tal-Gvern, privati u tal-Knisja qed jitqasmu fuljetti bil-għan li tkun spjegata aħjar il-ħidma tal-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Tfal. Meta n-nies javviċinawna x'kollhom problemi fl-aċċess ta' ċerti servizzi jew kif qed jingħataw ċerti servizzi, aħna nidħlu hemmhekk u nagħmlu l-indaġni tagħna biex naraw li l-affarijiet jitjiebu. Apparti minn hekk li aħna nofru wkoll rakkomandazzjonijiet il-Gvern u l-entitajiet biex jinbidlu l-affarijiet għall-aħjar. Il-Ministru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jaħdem favur id-drittijiet tat-tfal fid-dawl li dawn huma parti integrali mhux biss tas-soċjetà tal-lum imma wkoll ta' għada. Huwa importanti li f'dak biex ngħidlek perjodu vulnerabbli ta' ħajjithom li jkunu hemm għalihom billi naraw li jkollhom drittijiet li ma jibqgħux fuq il-karta ma' drittijiet li jitwettqu. Wasalna biex ndaħlu fis-seħħ issa l-liġi l-ġdida tal-protezzjoni tat-tfal, xi ħaġa li ħadd tagħmel ċertu tibdil u committed li politikalment lesti anke mmur passi oltre l-quddiem fejn jidħlu drittijiet tat-tfal. Propju fil-Jum Internazzjonali tat-Tfal fl-20 ta' Novembru, il-Ministerju tal-Familja u Solidarjetà Soċjali se jtella konferenza nazzjonali dwar id-drittijiet tat-tfal li fost l-oħrajn se tkun indirizzata miċ-Chairman tal-Kumitat Lanzarote fil-Kunsill Ewropew li jieħu ħsieb id-drittijiet tat-tfal fl-Unjoni Ewropea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.